Inselmilkom, illum l-Erbgħa 15 ta' Lulju, infakru lil San Bonaventura, isqof u duttur tal-Knisja. Nilqakom għall-quddiesa u r-Rużarju mmexxija minn dun Tony Paċ mill-Parroċċja tal-Konverżjoni ta' San Pawl Ħalsafi li ġie ordinat saċerdot fid-29 ta' Ġunju illi għadda. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu ifaħħar lill-Alla. Infaħrek, Missier, għax inti dawn il-ħwejjeġ u rejthom li ċkejknin. Illum nitolbu l-mulejja tina s-sempliċità u l-umiltà ta' tfal. Sabiex ma jkun hemm xejn li jfixkilna milli nirċievu l-imħabba tiegħu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Missier, sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Amen. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal-dejjem bil-mistaqbel ma' nbiet ikollna sejn fin-natura. Is-sejn magħna fin-natura tagħna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbiet li qegħdin noffrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal-dejjem. Natlaf il-mulej, tiegħi kollha. Kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ngħidu flimkien it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa
ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Hekk naslu fit-tmiem ta' dan il-mument ta' talb li ser jiġi mtenni l-lejla fil-5:30 fuq TVM2. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:30. Inselmilkom.